One News huwa informat li fil-Partit Nazzjonalista dej kurrent li qed jitlob li Bernard Grech jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu u jibqa' kap nazzjonalista. Jirriżulta li din il-pressjoni qed issir mill-fazzjoni estremista mmexxija minn Carola Aquilina u Beppe Fenekadami wara li Roberta Metsola għażlet Brussell flok Malta u s-siġġu tagħha fl-Ewropa flok lill Partit Nazzjonalista. Carola Aquilina u Beppe Fenekadami bdew imexxu l-kelma b'insistenza qed jgħidu li fiċ-ċirkostanzi jkun aħjar li Bernard Grech jikkunsidra u jibqa' kap qalu sorsi li din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Dawn spjegaw kif din kienet l-istess fazzjoni li fil-bidu wkoll ippressaw, użaw u remew lil Grech iżda issa jidhrilhom li jkun aħjar jekk jibqa'. Jidher li l-fazzjoni estremista se tkun qed iżżomm il-kontroll tagħha fuq il-Partit Nazzjonalista anke akkost li tidher inkonsistenti. Kull deputat fil-Partit Nazzjonalista jrid jew ma jridx jispiċċa jiekol minn idejn Carola Aquilina u Beppe Fenekadami u sħabhom l-estremisti komplew dawk mitħlaf tal-pjetà. Bernard Grech għalissa qed juri li mhux lest jikkunsidra d-deċiżjoni tiegħu. Il-ħsieb li qed iqumu li Bernard Grech jitlob vot ta' fiduċja u jtellaq waħdu, l-istess kif kien għamel Gonzi fl-eqel tal-kriżi politika interna li kellu u anke Adrian Delija meta saret petizzjoni kontrih u wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-2019 kien kostrett jitlob vot ta' fiduċja li rebaħ b'mod imqanżaħ biex imbagħad kellu jitqaċċad sena wara għaspejjeż ta' Grech stess, komplew is-sorsi. Grech intpoġġa kap 5 snin ilu mill-fazzjoni estremista deputati tal-Blue Heroes bħal Jason Azzopardi, Chris Sajt, Therese Komodini Kakija, Carola Aquilina u Beppe Fenekadami. Aquilina u Fenekadami huma żewġ deputati ewlenin illum fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u anke influenti dwar x'jagħmel il-partit fil-ġimgħat li ġejjin.